Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Ian Borch għamel żjara fl-Istitut tat-Taħriġ tal-Migration Capacity Partnership fil-Mediterran. L-Istitut tat-Taħriġ huwa finanzjat minn Malta, id-Danimarka, l-Awstrija u l-Unjoni Ewropea u jinsab il-Furjana. Hemmhekk il-Ministru seta' jara l-ħidma li qed issir biex tiġi implementata l-viżjoni komuni taċ-Ċentru Internazzjonali għall-Iżvilupp tal-Politika tal-Migrazzjoni u Malta. L-Istitut ta' Taħriġ jipprovdi taħriġ professjonali u rikonoxxut lil nies involuti fil-qasam tal-migrazzjoni li jvarjaw minn uffiċjali tal-gvernijiet u tal-organizzazzjonijiet mhux governattivi sa nies involuti fit-teħid tad-deċiżjonijiet u oħrajn li għandhom l-influenza fuq l-opinjoni pubblika. Il-Ministru Borch saħaq li pajjiżna huwa kburi bl-impenn tiegħu biex imexxi din l-inizjattiva l qudiem bħala promotur ta' sħubija ta' benefiċċju reċiproku u ta' bidla pożittiva fil-Mediterran. Il-Ministru tkellem dwar l-importanza ta' dan l-Istitut ta' Taħriġ li ħaddem madwar 40 professjonist u qal li dan iċ-ċentru jagħti viżibilità pożittiva lil Malta f'settur daqstant importanti. Rajna kif l-istitut qed jipprova u jagħmel ħiltu biex jimraħ anke lil minn pajjiżna, però pajjiżna se jibqa' iċ-ċentru ta' kollox f'dak li jagħmel. U allura anke l-appoġġ ta' gvernijiet oħrajn, il-Kummissjoni Ewropea li qegħdin jikkontribwixxu f'dan ir-rigward kienet xi ħaġa li jiena stajt napprezza meta żort il-faċilitajiet. Bħalissa dan l-istitut qed joffri iktar minn 20 kors li huma akkreditati mal-Malta Further and Higher Education Authority u li qed isiru minn professjonisti speċjalizzati.